Rifużjoni ta' taxxa għal persuni minn pajjiżi terzi li jixtru affarijiet minn hawn Malta mistennija tibda tieħu ftit ġimgħat minflok kważi sena u nofs. Dan riżultat ta' Memorandum of Understanding iffirmat bejn il-Gvern Malti u Fintrex Group, kumpanija internazzjonali li issa se jkollha uffiċċju fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bħalma għandha f'ajruporti oħra madwar id-dinja. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna rrimarka kif din hija miżura oħra tal-Gvern bilan li toħloq inqas birokrazija u f'dan il-każ se jgawdu minnha persuni li jkunu żaru pajjiżna ħafna minnhom turisti. Bis-sistema l-ġdida u l-preżenza ta' Fintrex fl-ajruport il-persuni eligibbli semlew formula qabel jitilqu minn pajjiżna. B'hekk skema li diġà teżisti issa se titħaddem aħjar. Charles Piteri, uffiċjal ta' dwana, fakkar li huma ċirkostanzi fejn ix-xerrej igawdi minn rifużjoni. Is-sistema li dal-persuni meta jixtru xi prodotti li jeskludu servizzi u consumables biex niftehmu affarijiet li tista' iġġor miegħek fil-bagalija, daw ikunu ħallsu l-VAT meta xtraw daw l-affarijiet. Allura għandhom dritt li dal-VAT jiġbruh lura meta id-dwana tikkonferma li daw l-affarijiet ħajoħorġu għal third country. Il-kap eżekuttiv ta' Fintrex Group Patrick Waldron qal li din hija opportunità biex il-pajjiż ikompli attira lejh turisti minn pajjiżi Asjatiċi tal-Lvant Nofsani u l-Istati Uniti fost oħrajn.